Transport Malta ser tkun qed tilqa' proposti għall-iżvilupp u l-immaniġġjar ta' Marina f'Samezon li se jkollha post tal-irmiġ ta' mill-inqas 240 yacht. Il-Marina għandu jkollha l-aqwa faċilitajiet u għandha tkun sigura f'kull tip ta' temp. Il-konċessjoni ser issir għal perjodu ta' 25 sena. Matul is-snin żdiedu s-sidin tal-jottijiet u żdiedet ukoll id-domanda l-postijiet għall-irmiġ u għalhekk inħasset il-ħtieġa li tkun żviluppata marina ġdida. Permezz ta' din l-inizjattiva, il-Gvern qed ikompli jinċentiva tkabbir tal-industrija tal-jottijiet f'pajjiżna. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi qal li permezz ta' marina ġdida ser jiżdied il-kummerċ u Malta ser tkompli ssaħħaħ ir-reputazzjoni ta' ċentru marittimu internazzjonali ta' eċċellenza. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta James Piscopo qal li pajjiżna ser juża bl-aħjar mod possibbli l-kosta u r-riżorsi naturali biex ikompli jkabbar is-settur marittimu. Transport Malta ser tkun qed tilqa' proposti għall-iżvilupp tal-marina l-ġdida f'Samezon sa 23 ta' Settembru li ġej. Meta l-operatur li jintgħażel jibda x-xogħol, il-Gozo Channel mhux ser jibqa' jitrakka fl-istess post.